Il-Presepju Malti li bħalissa jinsab fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan kien aspett prominenti fil-messaġġ tal-miliet li għadda l-Arċisqof Charles Scicluna. Huwa żewweġ pasturi bħax-xabbatur mal-kurzità naturali tagħna l-bnedmin, istint li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, kif ukoll qabbel l-aġeb ta' dan il-presepju mammiratur li qed jistaġeb bil-kobor tal-Alla. L-Arċisqof irringrazzja bil-kbir lill-Gvern Malti tal-li poġġa isem pajjiżna fiċ-ċentru tal-Kattoliċiżmu b'din l-inizjattiva. Jina nirringrazzja ħafna lill-Gvern Malti tal-li wassal dan il-kapolavur tal-artist Awċi Manuel Grek f'Pjazza San Pietru, tal-li poġġa l-isem ta' Malta f'din il-pjazza li għaċ-ċentru tal-Kattoliċeżimu f'dawn il-momenti sbieħ. Huwa semma wkoll kif dan huwa jum ta' ferħ li fih ħanna napprezzaw iktar lil min għaddej minn żmien mhux daqstant feliċi. Il-ferħ tal-miliet huwa kontaġjuż. Jiena nawgura li kull fejn hemm in-niket, fejn hemm il-mart, fejn hemm id-batija, insibu wkoll l-għanja tal-faraġġ, l-għanja tas-solidarjetà, l-għanja tal-preżenza ta' xulxin għal xulxin, l-għanja tal-maħfra fejn hemm il-firda, l-għanja tal-paċi fejn hemm in-nuqqas ta' qbil.